Imiss li l-assistent personali tal-kap nazzjonalista Bernard Grech Jeremy Gingell li abbanduna l-bastiment. F'nota li bat l-eqreb kollaboraturi tiegħu fil-Partit Nazzjonalista u lil-kap innifsu, Gingell li huwa magħruf li Bernard Grech kien jafdaħ bajnejh magħluqa u li taħ poter esaġerat fil-partit, kiteb illi wasal iż-żmien li jitlaq. The time has come for me to move on. Gingell kien qrib ħafna ta' Bernard Grech fil-kampanja tiegħu biex tqaċċat minn postu Adrian Delija sabiex ikun jista' joħodlu postu. Ftit jiem qabel vot ta' fiduċja fil-konfront ta' Delija kien kiteb fil-gazzetti li l-kap kellu jaspira għal appoġġ ta' 90% jekk irid li jkollu l-kontroll fuq il-partit. Mira li Bernard Grech ma rnexxilux jikseb fl-elezzjoni għal kap li saret f'Mejju li għadda. Gingell kien ukoll ħaġa waħda ma' Grech fil-kampanja elettorali li għaddiet li waslet għall-ikbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta mill-indipendenza l-hawn. It-tluq mill-kariga tiegħu qrib Bernard Grech ġie wara li telqu wkoll tnejn oħra qrib ħafna ta' Grech u li kienu fost dawk l-aktar responsabbli mill-kampanja elettorali, Ray Bezzina u Chris Pereġin. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li Gingell, Pereġin u Bezzina kienu ntażlu direttament minn Bernard Grech u daħlu fil-partit b'ħafna pretenzjonijiet kaġun tal-arja illi tom il-kap u ma ħolqu disgwit sħiħ fost il-kandidati u issa, wara l-akbar telfa li ġarrab il-partit, qed jaħarbu lem wieħed wara l-ieħor u jaħsbu għal ġildhom. F'Diċembru li għadda kien irreżenja d-direttur tal-informazzjoni Alessandro Farrugia li wkoll kien fdat ħafna minn Grech. Is-sorsi tagħna qalulna li dawn l-iżviluppi kollha qed iwasslu biex Bernard Grech qed jispiċċa dejjem aktar iżolat fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali u li ma jafx lil min jaqbad jafda fost il-baħ li qiegħed kull ma jmur jikber fid-Dar Ċentrali.